Matul din is-sena skolastika, l-istitut tal-istudji turistiċi l-ITS se jkun qed aktar minn doppju tal-istudenti ġodda metam mqabel ma' snin ta' qabel. Fil-fatt li istudenti li rreġistraw fl-ewwel sena f'korsijiet differenti il l fuq minn 540 biex jissa l-popolazzjoni tal-ITS telat għal 760 student. Jewgura tajjeb ħafna għas sempliċi fatt li aħna Malta niddependu ħafna fuq it turizmu Wieħed irid jifhem u din xi ħaġa li aħna wkoll nikkomunikaw lill-istudenti tagħna li inti biex tidħol fis-settur turistiku dik hija vokazzjoni. Hija xi ħaġa li inti trid tħob ta' Permezz tal-ITS qed nofru ħafna opportunitajiet biex mhux sempliċement min japplika l-xogħol jidħol f'dak ix-xogħol imma ma jkun kwalifikat u anka jkun flessibbli f'jobs um, diversi. -l, l jum ta' sena skolastika l-ġida tal-ITS li fil-jum dinji ta' turizmu, il-Ministru għat turizmu Carmen Novella esprima sodisfazzjon għal mort li biħ izzaza għet jirrispondu għal dan is settur li huwa responsabli għal madwar 30% tal-prodott gross domestiku f Il-Ministru Vella saħa il-Ministeru tijaw għet jgħin biex jikbru rizorsi tal-ITS fil-fat din is sena saret manutenzjoni tal ta' Martin Luther King Fembrok biex flimkien mal-kampus tal-ITS its ta' Sanġiljan u ta' Għawdex ta' un jiprovdu r-rizorsi neċessarji ta' tali. Din is-sena u koll id dahlu għad ta' korsi ġodda bħal HND Hotel Operations bi specializzazzjoni fil-Food and Beverage. Il-Ministru Vella Saħali il il -oh li l-pjan strateġiku għall-ITS ijet isir bis serjeta Viżjoni fit-tu li wassal biex dan l-istitut ikollu standards tajbin daqs istituzzjonijiet simili fl-Europa. Ovvjament, wieħed ma jridx serraħ moħħu għax jara n-numri qegħdin jiżdiedu, wieħed irid jagħti affarijiet oħrajn li l-kwalità tal prodottana il illi turisti li ġejjina unek għet imorru l-ura sodisfatti, s il-settur għal-kem ikun qed fil-numri, ikun qed ovjament fil-kwalita, ikun għem miktar profitability u koll. ħna għet naħdmu biex inkatru l-ammonta turisti li ġu fuq konferenzi, għedin in nitħabtu u biex indaħlu iktar flights x-xitwa min aktar rotot ġodda. Sessa nistanajt il-li hemm respons. Tajjeb, ovvijament, fi s-settur ta' turizmu, s-settur li jimbidel, mux minn sena għal sena, jimbidel min xar għal xar, jimbidel minn ġimma għal ġimgħa, trid tkun preparat għal kollu li jista' jiġri. Intant, f'dawn l sijat jint bejn il-Union tal-Allema ma l-Istitut tal-Istudji Turistiċi, war li ġew solvuti problemi dwar is sujġetti malma u l-tajmu mill mut Sedan it-tanti il-Ministru Carmen Uvella għasen f'aktar l-attivitajiet relatati mal-jum dinija turizmu, foston f'attività ta' tħawil ta' s-sġarf Din l s-saret fil-prezenza ta' ċermen tal-autorita' maltija a' turizmu għavingulija u diversi skajer tal-Inglis.